Permezz ta' tkomplija ta' 3 skemi, il-Gvern se jindirizza l-inġustizzji tal-passat ta' madwar 5,000 persuna li b'kollox bejniethom se jieħdu mal-10 miljun euro. Ħabbar dan il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet li fija tal-aħħar dettalji dwar is-6 snin ta' qotjiet minn Gvern Laburista għal anomaliji tal-passat. Illum ġiet imnedija is-sit sejħa l-applikazzjonijiet mingħand ex-membri tal-korpi imwaqfa qabel l-1979 u oħrajn li wara daħlu jaħdmu fis-servizz pubbliku u għall-ex ħaddiema tax-xatt. Ma dawn ġiet varata għal darb'oħra skema oħra li bdiet fl-2017 għal dawk li kienu fil-korpi u wara daħlu jaħdmu fis-settur pubbliku, kif ukoll għall-ex impjegati tal-Gasport u grupp żej ta' ex apprentisti tal-Malta Electricity Board li ġew trasferiti mal-Korporazzjoni Ena Malta. L-iskemi ma japplikawx għal persuni li kienu f'wieħed mill-korpi mwaqfa wara l-1979 u għal persuni li qed jirċievu jew għandhom id-dritt li jirċievu pensjoni tas-servizz. Il-Ministru Michael Falzon tkellem dwar kif b'dan kollu il-Gvern Laburista ikompli jwettaq dak li jwiet u fl-istess ħin jibqa' jkun ta' sosten għal eluf ta' nies. Kollox, meta nersqu biex nagħlqu dawn l-iskemi qed nitkellmu dwar nefqa globali sissa diġà ta' 66 miljun, imma ovvjament ta' tfadal xi pagamenti xi jsiru u se nkunu tajna soljev lil 11,000 persuna jew familja. Dak li wedna nwettqu dejjem. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu tana dettalji oħra dwar dawn l-iskemi. L-iskemi ħajkunu pubblikati fil-Gazzetta tal-Gvern, qed jiġu pubblikati llum fil-Gazzetta tal-Gvern. Min huwa obbligat li japplika l-applikazzjonijiet jgħalqu fit-30 ta' Lulju, però tajjeb nippreċiża illi kull min diġà huwa applikat u qed jirċievi pagamenti m'għandux għalfejn jerġa' japplika. Kemm il-darba ma nbidlulux iċ-ċirkostanzi tiegħu. Kemm il-darba jkun hemm xi persuni eleġibbli li mietet, inkella l-eredi awtorizzat li jirċievi il-pagamenti miet tkun trid issir imbagħad applikazzjoni ġdida. L-applikanti jridu jimlew formola tal-applikazzjoni u jibatuha bil-posta flimkien mad-dokumenti meħtieġa lid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali jew bil-posta elettronika fuq socialsecurity@gov.mt.